Jekk Ġesu kienet ifejjaq in-nies, jagħmel il-mirakli, jgħallem lill-poplu biex il-ċesri tuħ lill-ċesri u l-Alla jtuħ il-Alla. Jimini tik daqqa ġew iċċek dawru ċek in-naħa l-oħra ma jgħallimx violenza. Mela inti jekk inti ħarġilhom Messija rivoluzzjonista jrid iwaqqa l-gvern. U Messija li dak jagħmel il-ġid biss fil-komunità, Barabba li issa Kristu kien magħruf bħala iben il-missier. Mela meta n-nies kollha qabdu jgħidu f'daqqa waħda eħlisinna l-Barabba, kienu din jfessru għal Ġesu, the son of the Father. Mela Ġesu ieħor li kien il-Messija rivoluzzjonista vera, dak issallab fuq is-salib. U dik imbagħad tagħti lok il għalfejn is-so-called qawmin ta' Kristu. U l-istorja l-oħra illi ma tantx hija famuża ma' nies illi mbagħad Kristu ġara da kollu 10 illi qed fil-periklu ta' ħajja u mewt ħarab lejn l-Indja.